L-aħħar sarriġ tal-Eurobarometru wera li 92% tal-Maltin qalu li jinsabu sodisfatti bil-ħajja li qed jgħixu. Filwaqt li din iċ-ċifra ra tnaqqis minimu mill-aħħar sarriġ, ir-rapport juri li din ir-rata baqgħet sostanzjalment ogħla minn dik ta' membri stati oħra. Fil-fatt dan l-istess rapport wera li l-medja fil-blokk Ewropew hija ta' 86%. Madankollu żiediet fil-prezzijiet, l-inflazzjoni u l-livell ta' għixien kienu 3 kwistjonijiet fuq livell nazzjonali li nkwetaw lil Maltin skont dan l-istħarriġ. Fl-istess waqt dan it-tħassib huwa rifless ukoll f'pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea. Intant 30% tal-parteċipanti semmew l-immigrazzjoni bħala kwistjoni ta' tħassib nazzjonali, fil-waqt li 26% għamlu referenza għall-ambjent, l-emerġenza klimatika u t-tibdil fil-klima. Ir-rapport tal-Eurobarometru wera wkoll li l-Maltin semmew id-dejn tal-Gvern, l-akkomodazzjoni u s-saħħa bħala kwistjonijiet oħra ta' tħassib. Min-naħa l-oħra l-inqas tankwiet huma l-qatt, il-konflitt fl-Lvant Nofsani u s-sigurtà u d-difiża. Fuq livell Ewropew il-Maltin esprimew tħassib dwar il-gwerra fl-Ukrajna bi 33%, segwit mill-immigrazzjoni b'25% u s-sigurtà u d-difiża b'21%. Min-naħa l-oħra 49% tal-Maltin qalu li jinsabu sodisfatti bil-mod ta' kif id-demokrazija taħdem f'Malta.